L-għada l-intemew sija twal ta' negozjati waqt summit speċjali fi Brussell li tlaqqa biex jiddiskuti l-qafas finanzjarju għal budget Ewropew għas 7 snin li ġejjin, il-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta ntlaqet tajjeb ħafna u dik hija xi ħaġa li timlih b'kuraġġ. F'kollegament telefoniku fuq One Radio, il-Prim Ministru qal li l-laqgħat saru f'ċirkostanzi partikolari li ma kinux hemm f'negozjati oħra fil-passat, bħal Brexit. Il-budget huwa wieħed li għandu targets ambizzjużi ħafna fosthom fil-qasam ambjentali, mela għandek realtà li għandek aktar ambizzjonijiet li jrid jilħaq dan il-budget li tfisser illi jrid ikun hemm aktar flus biex tilħaq dawn l-ambizzjonijiet. Fl-istess waqt għandek ħruġ ta' pajjiż mill-Unjoni Ewropea illi kien wieħed mill-iktar li jixħed flus dal-karus komuni biex ikunu jistgħu jintlaħqu dawk l-ambizzjonijiet. Il-Prim Ministru spjega li hemm ukoll realtajiet individwali ta' kull pajjiż fosthom ta' Malta fejn għandek ekonomija li kibret u qed iġib magħha sfidi ġodda. Spjega wkoll id-diskrepanzi kontra pajjiżna fil-politika agrarja komuni frott negozjati li kienu saru fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Fil-budget li kien innegozja il-Partit Nazzjonalista inħallsu 6 darbiet aktar milli nirċievu. Dawn huma realtajiet li ftit nies jafuhom. U fil-budget li qed jiġi propost li aħna nħallsu 10 darbiet aktar milli qed nirċievu. U naturalment daw kienu pożizzjonijiet li jiena nnegozjajt b'mod sod li ma nistgħux naċċettawhom iżjed. Dr. Abela spjega li l-fondi ta' koeżjoni huma kruċjali għal pajjiżna biex l-ekonomija tibqa' stabbli u tkompli tikber. Madankollu jemmen li b'sens ta' bilanċ jista' jintlaħaq ftehim dwar it-triq il qudiem. Kull kap ta' stat se jkun qed jagħmel id-difiża ta' pajjiżu bl-aktar mod b'saħħtu biex inti ġik l-iktar ammont ta' fondi possibbli biex tkun tista' tejjeb il-ħajja taċ-ċittadini ta' dak il-pajjiż. Lilin minn negozjati l-Prim Ministru qal li fl-ewwel kunsil tiegħu mal-mexxej Ewropej innota li Malta kienet milquha tajjeb ħafna. Dan fost oħrajn mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans li nnota b'mod pożittiv il-bidliet li qed isiru f'Malta u qallu li qed isegwi b'attenzjoni. Iżda mhux biss. L-qana tajjeb ħafna wkoll mill-ġdid għat-tieni darba. Il-President tal-Parlament Ewropew Davide Sassoli iddiskutejna flimkien kompla juri is-sens ta' pożittività li għandu lejn pajjiżna, lejn il-mod kif qed iħares lejn pajjiżna u tara kemm il-bidliet illi għamilna fl-ewwel ġranet ta' Jannar ta' din is-sena u l-ġranet li segwew anke sal-aħħar jiem il-bidliet li għamilna kemm qegħdin jiġu nnotati. Il-Prim Ministru mexxej Laburista temm jgħid li dan kollu jimlih b'kuraġġ biex ikompli jaħdem ħalli pajjiżna jkompli miexi il quddiem. Dik hija realtà li tkun qed tfassal quddiemek il-futur tal-Unjoni Ewropea għas-6 snin li ġejjin. U hija xi ħaġa ta' responsabilità ma fl-istess waqt ta' sodisfazzjon li tkun qiegħed tipparteċipa f'eżerċizzju tant tajjeb u taraw wkoll is-sens ta' kordjalità bejn id-diversi stati membri li jiena tant konvint minnu li għandna nkomplu nibqgħu mixjin fih biex ikollna Unjoni Ewropea dejjem aktar b'saħħitha u solidali ma' xulxin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.